kont nikol landa ton ta' żejt fil-ġurnata, f'moħħi kont daħħalt li l-ikel ħajoqtolni. Dawn huma ħsibijiet li kienu jgħaddu minn moħħ iż-żagħżugħa Edera Fenek. Meta kienet iżgħar kellha ħxuna żejda u dejjem xtaqet li jkollha figura irqaq. Minn hemm bdiet il-battalja mal-ikel. Għalkemm naqset, xorta waħda baqgħet tara lilha nfisha il-persuna li kienet qabel. Għajt nara li l-nifsi ħoxra minn hemmhekk, ovvjament tibda l-biża lejn l-ikel. Edera li qed tipparteċipa f'Miss Malta u qed tirrappreżenta lil Mosta spjegat kif kienet tinqafel fil-kamra. Kont ninqafel fil-kamra, kont ngħidulhom ħalluni rieda ħallilha niekol u qas nixrob. Min kien jipprova jgħidilha li qed tonqos ħafna kienet tara ħadu u min kien jgħidilha biex tiekol kienet taħseb li jridilha x'sara. Għamilt ħabta kif nara l-ikel nikbi. Kien meta t-tabib qalilha li jekk tibqa' sejra hekk m'għandix sena ħajja li ddeċidiet li tiffaċċja l-problema. U dak il-ħin qisni jiena ħadd xokk u għat ma nistax nibqa' sejrek, għas għandi 22 sena, għas għandi l-ħajja qudiemi, tipo għat trid nagħmel xi ħaġa fuq għal ħaġa. It-triq ma kienx faċli u kienet kompetizzjoni internazzjonali li nnexxielha tirbaħ li tagħta imbuttatura biex tindirizza aktar il-problema. Ġieli tiġini biża u jerġa' jiġini l-ħsieb fejn kont qabel, dan nerġa' ngħid ikolli biża li ħanerġa' naqaf fl-istess sitwazzjoni fejn jiena nqafel ġol kamra tiegħi ovvjament u ma nikolx. Kif spjega r-register nutritionist minn dar Kennar Saħtek, Daniel Manniskalko, wieħed għandu jaħseb qabel jgħid xi kelma ma' persuni li għaddejjin minn din is-sitwazzjoni. Fil-fatt Daniel Manniskalko jispjega li l-anoressija mhix fażi. Żgur mhix fażi, l-anoressija hija marda mentali illi il-persuna jkollha ossessjoni ħafna fuq l-ikel li tiekol, forsi ma tħossix illi hija deserving biex tikol l-ikel, ikun hemm ossessjoni ħafna wkoll fuq il-pis u kif nidru, li huma affarijiet illi jirrikjedu żmien twil biex il-persuna toħroġ minnhom. Kif tispjega Edera wieħed m'għandux x'jaqta' qalbu u li hawn min lest jgħinek, fosthom dar Kennar Saħtek li tgħin lil kull min għaddej minn xi problema bl-ikel. Fl-aħħar nett Edera tisħaq li mhux id-dera li tagħmel mara sabiħa. Naħseb kif iġġib ruħha u l-karattru, l-attitudni ovvjament, u kif qed ngħidlek li dejjem tkun hemmhekk għal ħadd ieħor fejn tista' dejjem tgħin għalija dik tkun il-mara perfetta.